Waqt laqgħa tal-Kamra tal-Kummerċ il-President tal-Kamra David Kurmi talab lill-Prim Ministru jikkonferma li l-prezzijiet tal-enerġija se jkunu qed jorħsu għan-negozji għaliex dan ikun ta' soljef kbir għan-negozji Maltin u Għawċin. Il-Prim Ministru wieġeb billi konferma li n-negozji jistgħu jserħu rashom li l-prezzijiet se jkunu qegħdin jorħsu, il-prezzijiet tal-gass mhumiex se jisplodu millum għall-għada. Dan għaliex il-Gvern mexa fuq kunċett ta' stabilità. Il-Prim Ministru qal li fil-baġit li jmiss se tkun provduta lista ta' proġetti li permezz tagħhom is-settur privat se jipparteċipa fi proġetti li jtejbu l-ħajja Maltija. Il-Prim Ministru sejjaħ l-ammont ta' ftehim mal-privat bħala bla preċedent u li se jwassal għal titjib f'ħajjet il-Maltin u l-Għawċin. Il-Prim Ministru qal li tlessija ta' proġetti infrastrutturali bħal Kappara u l-Junction tal-Addolorata se jgħinu biex tittaffa l-problema ta' traffiku. Joseph Muscat stqarr li se jkunu esplorati mezzi ta' trasport innovattivi għal pajjiżna. Dwar il-pensjonijiet, Joseph Muscat qal li l-fatt li l-Parlament qed jiddiskuti l-modell mibni madwar it-tielet pilastru huwa pożittiv. Tenna li l-introduzzjoni tat-tieni pilastru jkun ifisser żieda fl-assigurazzjoni nazzjonali għal ħaddiema u għal min iħaddem. Dan huwa kunċett li temmen bih l-Oppożizzjoni iżda l-Gvern jemmen li mhuwiex f'waqtu. Il-Prim Ministru assigura li d-deficit tal-pajjiż mhux se jkun qed jiżdied sabiex jagħmel tajjeb għat-traħħis fil-prezzijiet tal-enerġija. Il-President tal-Kamra David Kurmi semma l-pagi, il-prezz tal-enerġija u l-kompetittività bħala sfidi kontemporani li jeffettwaw is-settur tal-manifattura. Qal li s-sitwazzjoni fil-Libja qiegħda terreq numru ta' negozji Maltin. Għalhekk il-Kamra tal-Kummerċ resqet numru ta' miżuri fosthom sistema temporanja biex tingħata viża ta' 90 jum lil negozjanti.